center tawni u kamil darba tlaq u warġaj kem nishtiq kem nishtiq ninsa li moddi forsi tnejn irġgħu nkunu ta' xulxin niftakar is-sab dak iż-żmien meta konna ferħani takarti minar mistħija dak li wetna lil xulxin takar kemm inti swalija u li għaltejjem nibqa' insemmik takarti kull filgħaxija kemm qattajna sjat sbieħ takar dik il-mixja twila fejn konna wedna l-imsiru ta' xulxin Manafx għalfejn matriċ tweġibni Nikteb il-ħerqama kollu għalxejn Għalfejn trid Għalfejn trid tinsali moddi U matriċ nerġgħu lura f'dan xulxin Niftakar is-sab dak iż-żmien Meta konna maqudin takarti minar mistħija dak li wedna lil-xulxin takar kemm inti swalija u li għaldejjem nibqa' insemmi Dik il-mixja twila fejn konna wedna l-imsiru ta' xulxin takarti minar mistħija dak li wedna lil-xulxin takar kemm inti swalija u li għaldejjem